Għatta tfal ġew premjati wara li temmew b'suċċess numru ta' lezzjonijiet marbutin mal-edukazzjoni finanzjarja waqt li kienu qed jattendu skola sajf ta' din is-sena. Fil-fatt kien hemm żewġ kategorija ta' premjazzjoni fejn wara li nataw it-taħriġ l-istudenti ntalbu joħolqu logħba jew inkella poster skont l-età tagħhom li jirrappreżentaw dak li talmu waqt il-lezzjonijiet. Fost dawk l-istudenti li ġew rikonoxxuti għal ħolqien ta' logħba kien hemm Gianluca Cassaro Kelorajn Azzoppardi mill-Qrendi li qasmu magħna dak li jagħmlu. Il-board game fija kien kella postijiet bħal pereżempju l-imdina u d-żurriq u daw jgħidulna hint biex bħal pereżempju ngħidu f'dal post inti x'tista' tagħmel u mbagħad fuq wara tal-karta hemm lant. Tilabija tmur f'post wieħed u tagħtilek hint u tista' twieġeb il-mistoqsijiet u mbagħad hemm il-finish line. Permezz tal-inizjattiva governattiva ġemma li tellet fi 42 ċentru ta' skola sajf, l-istudenti saru aktar familjari ma' diversi aspetti marbutin mal-finanzi personali, bħad differenza bejn il-bżonnijiet u xewqat, is-sigurtà tal-flus kontanti u l-kummerċ. Aktar dwar il-ħsieb wara l-lezzjonijiet spjegatilna Gabriella Azzoppardi Lawtier li hija esperta fl-edukazzjoni finanzjarja u l-moħħ wara l-kontenut ta' din l-inizjattiva. Bdejna tema li mivvantajtu xiena huwa tema ta' skola sajf li kien Magical Islands. Tema interessanti, però rrid nara kif ħan ikkombina dan it-titlu ma' talim fuq il-flus. B'xi mod bdejt nivvinta postijiet sbieħ madwar Malta bħal pereżempju dex ukoll bħal-ċittadella, bħal Marsa Xlok, bħal-Parlament u l-Bank Ċentrali, postijiet li b'xi mod tallimna x'isir u kombinajthom ma' talim fuq il-flus. Il-premji jitqasmu fil-preżenza tal-Ministri responsabbli mill-edukazzjoni u mill-qasam soċjali ta' pajjiżna. Fid-diskorsi tagħhom il-Ministri Clifton Grima u Michael Folson innotaw l-importanza tal-ħiliet li wieħed għandu bżonn fil-ħajja ta' kuljum u li jmorru lil hinn mill-ħtiġijiet akademiċi. Minn barra hekk ġie notat ukoll l-aspett kollaborattiv bejn diversi entitajiet u parti mill-Ministeri rispettivi biex jitilgħu inizjattivi li jħallu l-frott.